Mijiet ta' persuni qed ikunu mejjuna biex jibdlu apparat domestiku li mhux effiċjenti, dan fi skema biex tgħin persuni meqjusa vulnerabbli jgħixu aħjar. Sa tmiem l-iskema se jkunu bbenefikaw 600 persuna. L-Inġinier Charles Grishti mill-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma spjega ma' One News li l-apparat li jinbidel huma fridge freezers, washing machines jew air conditions. L-iskema tinsab fit-tieni fażi tagħha u b'kollox se jkunu ntefqu €330,000 f'apparat domestiku ġdid. Grishti spjega li din l-iskema taħdem kollaborazzjoni ma' aġenziji li jaħdmu ma' dawn il-persuni fosthom l-Aġenzija Appoġġ, LEAP u l-Aġenzija Support. Jiġbdulna l-attenzjoni ta' nies li jkunu vulnerabbli li once li jiġu identifikati min-naħa tagħhom, mbagħad flimkien magħhom immorru għand il-persuna u nagħmlu żjara fil-post biex inkunu nistgħu nesegwu il-proċess tal-bdil li nkunu ħanamlu. Kull familja tista' tibbenefika biss minn bdil ta' apparat domestiku wieħed, jingħatawla wkoll pariri dwar kif tista' tkompli tnaqqas il-konsum tal-enerġija u l-ilma. U jingħataw pariri fejn wieħed ikun jista' joqgħod attent biex inaqqas u ma jkollux ċerta ammont ta' ħela. U bekk inkunu qed nilħqu min-naħa tagħna żewġ aspetti, wieħed ta' tnaqqis ta' ħela ta' enerġija u ilma, u li jħollu kun qed ngħinu l-persuna vulnerabbli li jkollha bżonn ċerta għajnuna mħabba l-istat li tkun fih. Fl-ewwel fażi nbidlu mal-250 apparat domestiku, filwaqt li fit-tieni fażi li tinsab fil-bidu tagħha għandhom jinbidlu qrib 375 apparat. Beda tqassim tal-appliances tat-tieni fażi riċenti għal xi nofs Lulju, lejn l-aħħar ta' Lulju. Fija tieni fażi fija madwar 375 appliance u sissa kif għadna fil-bidu qed tqasmu xi 50. L-iskema ma timxix fuq bażi ta' applikazzjoni, iżda esklusivament fuq rakkomandazzjoni ta' entitajiet soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.